ġi ħdejna wasal. Ġi. Jien kont qed ngħid fuq qabel il-reklama qas induna. Beha tof xejn. Kont qed ngħid fuq. Xtaqna nsaqsuk fuq xiex kien is-suġġett tad-diskussjoni tal-lum. U x'qalet fuq x'tkellmet Ġużett. Nafx tad-dar, għax qed ngħidilhom għallu li taf x'inhu jgħid indem jisibu xinajdu li bend, u għek għandu dur ritratti. Ġibri mux fuq suġġettana, kont qed titkellem. Le, kompletament differenti. Ma interessax da' nista' ngħidilkom, nista' ngħidilkom. Min għandha ħabib tiegħi Dario nsellimlu minn hawnhekk għax qed jarana. Għara t-dedika l-diska wkoll. X'inetlu li ħankun l-nisa? Għalġi nsejjer fej dawk. Għalli ġgidma nigdimhom kif nkun U nsellimlu minn hawnhekk għax għalli u għatlu wista ngħidilhom għalli hu m'għandekx il-ħila. Dario, Min il-Glasgow għandu l-ħila. Dario. Ovvjament anke sabi kollha qalu li ejja għandek dejt tagħmelha dil-biċċa xogħol. U hekk naħseb ejja. Senna x'ħadd tkellem il-Dario. Dario, fejn int? Senna hemm Dario. I love you, Claire. Isma, dej li ħatikdimna, jew li ħatajdilhom. Li ħansemmi ismu li ħanejdlu x'int qalu x'ma Ħadd l-isfida ta' Dario. Għanek tajna sħabi li nkollu nibatu WhatsApp u għek tipo xie sfida għek taf kif xie naqra għek. Rajtu kif jizaw teknoloġija tfal Glennis, tajjeb li nżaqsu kol, ġanna dejjem fuq hekk b'dal karattru vivaċi hekk, inti affettwat dak li jiġri madwarek. Fil-fatt dis-sena sfortunatament iva ma nafx għalfej, dis-sena jisna kull darba nisma l-aħbarijiet hemm nisma' xi ħaġa anke Facebook. Nasib ma smajċ anke fuq mewt pereżempju, ma smajċ fajti kull jum daqqas minn ġeddik, daqqas minn da. Jiswaw ora naqra hekk. Negattiva ma nipprova. Inti x'tagħmel? Kif? Tipo, pereżempju jekk xi ħadd timut, mhux se nagħti pereżempju ma ngħidekx l-ommur, ma tantx inħobb ngħidhom bil-paroli. Kuraġġ ħabib. Hekk inħobb ngħid. U fil-fatt dis-sena seb int qajt kważi kull jum kien bdiet is-sena ma xi ħadd. Li telefil xi ħadd pereżempju. Telefil xi ħadd. U plas l-affarijiet li qegħdin jiġru fid-dinja. Vera. Ġifieri kieku kena nistaqsu lilek il-filosofija tiegħek tal-ħajja x'inhi kieku kena nistaqsuk. Kif tgħixek? Għala, kollox u insa kollox dik li Le ma tantx hekk, ma tantx hekk. Imma nipprova kemm jista' jkun qabel ma naħseb xi ħaġa negattiva, l-ewwel ħaġa tiġi negattiva, naħseb il-bniedem jisom ma nafx hekk hekk ta' ġifieri x'jiena m'iniex filosofija xi ħaġa. Imma bla ma trid ċertu aħbar inti jisek tmur fil-negattiv l-ewwel. L-ewwel, iva. Jiena l-ewwel qabel ma l-ewwel naħseb il-negattiv u qabel ma npalla ngħid ħanara xi ħaġa pożittiva u ngħidha negattiva biex niżvoga ġifieri wkoll. Ma mbagħad ngħid dik xi ħaġa pożittiva. Qed nitkellem fuq l-imwiet għax di tajba. Mela nilħad konna l-qudies waqt l-omelija. Il-fader kien jgħid l-istorja u qal mela jiena qal meta kont qed nistudja biex insir qassis qal mitit li nanna. Qal u kienet ċemplulu insomma fejn kienet jistudja u hekk qalulu qiegħda ħażin u dak ilu ħafna u kellu jitlawdex insomma bid-dajsa u hekk u wara xi jumej ritorna lura. U min kienet jgħalmu qallu kif inhi nanna qallu tajjeb. U marru għall-ikel daw fil-għaxija. U meta sab, qallu inċat li nanna tajjeb, qallu nanna qallu li mietet. Qallu mhux inti għattinna li meta mmutu nkunu aħjar. Qallu għalat lek tajjeb. L-ewwel darba li t-tifla tiegħek konna ngħaddu fejn iċ-ċimiterju, qed ngħid li m'għadda x'inhu kienet żgħira. U insomma tu cut a long story short, dejjem kien ridet tmur ta' Roma. X'kont tgħidilha li hu? U jiena lejn kont ngħidilha mek jasa kulħadd jistrieħ. Imma tad-dar kien jgħidilha ma xi tmur tagħmel u allura dit tifli żed qajmet kurzità. U darba insomma jien kelli xi programm u kienet ma' missiera u għaltu pa ejja marru ċimiterju u ħada do kif ġejk jien ħirġa mill-programm u daw ġejjin. Dab dit tifla fuqha sew warraġ. U di tbissi ma fuq iċ-ċetta rajna. Insomma għaltila Mart għaltila x'għandek xi tferħana. Għalt li dawk xiejdu li dawk jiddejqu fiċ-ċimiterju. Għalt li kulħadd jitħaqqiet. Għax ritratti probabbli. Jiġifieri tara minn perspettiva ta' il-verità però sabaħ dik li qed inti li tgħidilhom kuraġġ, mhux kondoljanzi. U l-verità hija din. Dennet kienu fuq kwistjoni ta' kultura, Klie. Mela. Għana, il-kultura tagħna hija illi sfortunatament dejjem immorru fuq għax tlifna li ġab. Il-verità hija illi jekk aħna nemnu
kif suppost verament nemnu illi aħna għandna l-ispirtu tagħna li huwa aktar importanti mill-fiżiku, meta l-ispirtu jitla qed jistrieħ. U sab il-libertà jikbar. Jiġifieri hemm ċertu serħan ukoll id-dispjaċir ikun min baqa' wara. Ekku. Importanti li Glenn semma għax il-ħin kollu naraw vera, naraw ħafna affarijiet negattivi ma xed inżiruna iktar ta' ċità. Isma' dal-artiklu li ħareġ illum. Children's authors warned not to write about pork or pigs to avoid offense. Kulħadd joffendru fuq kollox sar issa. Ġifieri vera, iżda qed insiru trid toqgħod attent kif dejna ngħidu propju fil-bidu. Per eżempju, Peppa Pig għandhom problema. Peppa Pig Għax hija pig. L-estremizmu naħseb li huwa. Semmew il-Peppa Pig. Semmew il-Peppa Pig? Għala t-tifel tiegħek tagħmel Peppa Pig. Il-tifel palissa Peppa Pig tilaw Peppa Pig nizla. kibru. Daqti batu għalija Kollox qed isir Anka jiena ċerti kliem li jiena kbirt bihom, illum saru politically incorrect. Allora ċi toqgħod attent kif tgħidu anke expressions li ħorġu hekk. Mela, kienet għattajd l-darba l-oħra, vera. Dir elezzjoni naqra. Isma, għanna ma nishtuqx li ġibni kawn kien muk naqra minn ma naraw naqra xinu għaddej fil-ħajja tijak l-aspet mużikali u kol. Xed tamen, palissa? Palissa l-iktar. Qabel iċċof mal. Ma dawk dejjem jaqblu. U daqqa bitċof tal-pagun. U daqqa bitċof spotted. Apparti li qabel iċċof, xed tagħmel iktar. Palissa proġett ġdid huwa li naqat mal-Vocal Boot Studios, inselem il-kollega Tepa, Mela Bezzina, fejn nalmu ovvjament kantant li għedna wkoll at a later stage ħan nisimgħu bihom żgur, ġifieri. Ma xaw talent kbir, speċjalment ta' Malta, fejn ftaħna dawn l-studios li inaqat ma' Pamela. U nagħlmu kemm jista' jkun studenti li ovvjament li naraw li għandhom talent. Min ma jkollux kif titrattawa. Ovvjament, meta taħdem xi ħaġa hekk, jiena nemmen l-ewwel nibdew b'audition. Mbagħad jekk naraw li jkun hemm potenzjal, ovvjament dak li jkun jinaqat magħna u tipprova tibda talmu t-teknika u talmu. Imbagħad ġieli jkun hemm min li forsi f'audition ikun tajb għall-audition, imbagħad eventually l-improvement ma jkunx hemm. Ara dak li jkun jista' il-każ imma jekk inti ġejt biex kanta. U let's say il-kant ma narax il-forti tiegħek, imma forsi jkollok ritmu tajjeb. Ara tgħidlu isma' aqbad strument, ċorta hija xi ħaġa mużikali. Kapaċi forsi ikun hemm xi ħaġa jkun hemm f'kull persuna. Imma inti kollok moħħa kanta. U mbagħad tgħid ismani, jien niftakar darba kont mort tagħlem il-kitarra, qatt ma ninsija. U kont ġed tagħlem il-pjanu u mort bil-attitudni tal-kitarri sa x'toġobni hekk xi ħaġa cool nara li jiena vera ġburi kantanti li jkunu l-kitarra. U ma baċċart. U tallima bil-fors, imma l-ek baċċart. U ma tażil strumentu ħor komplet fuq il-pjanu, ġifiri tipprova trid fil-ħajja, ma titmur professjonali biex imbagħad imma sajli li jekk inġiblek it-tifla u ma tkunx tajba kif ħatgħidli? Ngħidlek bil-kelma fis-sensi tajba npoġġu bil-qiegħda, forsi l-ewwel inċempillek u inti x'tifhem, u mbagħad ma tifhimdix. Isma ma jkollux vuċi, tista' b'xi mod tiġi tajba di bil-prattika jew Jiena nemmen lek ma jkollokx widna mużikali, diffiċli ħafna. Le, jiena għandi widna kieku mal-vuċi qed ngħid il-vuċi ma tkunx edem. Ma jkollokx vuċi ta' kantant. M'għandekx intonat, m'għandekx vuċi. Issa ħan nispjega ħaġa. Jekk għandek issa t-timbru tiegħek tal-vuċi tiegħek it-timbru u l-ħoss tagħha. Tur tan-nies. Dik hija suġġettiva, forsi jiena toġbok il-vuċi tiegħi it-timbru jogħġbok. U tiġi wkoll inti x'vuċi għandu. Dik hija suġġettiva. U nsellem ukoll il-vocal troops li qiegħed hawnhekk li semmejtuli. Din hija entità fil-Vocal Boot huwa grupp ta' kantanti li naqdu kull nhar ta' Sibt. Naqdu fil-Vocal Boot u l-Vocal Troops huwa entità ta' 12 kantant għandna gruppi differenti li vera tagħtuna bażli li huwa jfehmha bħalissa. Min-nies kollha li semmejt, żgur għandek moment taqsmu The Famous u Vera Famous, Glenn Vella. Isma, fix xinu fejt li il-whisky fil-bidu kulħadd bdejna fuq il-Facebook.
Ixraqlek il-wiskija? Ixraqlek il-wiskija? Għasib wara tkun personalizzato. Insani tkun, hi. Tkun personalizzato. Grazzi għal-parti. Jaċir mal-fans jgħatjien, l-lum jis fil-ġenna tal-art. Għankom ma tafux. Għanajdu, thank you sunal u il-program li kima Ġozet. Ġozet, grazzi Glenn tal-li kontuana, grazzi l-band kolla li kienu maħna. Vera, bravi. Ġiblek memori, Polina. Zgur, vera, kienu fit-tixtijaj. U ilu 3 snin u nofs. Diġa? Vera, Sfortunatament ma nixxas biex nisimaw l-axħar song. U namlu l-axħar Mux zibna. jerġaw jiġu issa. Eżatt. Mela jirġaw kunu maħna. Aħna niltaqaw il-ġimgħa dejna l-programm ieħor il-sin nisa il-lejl it-tajjeb.